ħanadu għandin qari meħud mill-Vanġelu ta' Mattew fejn nafu li l-lut resqu fuq Ġesu u saqsew dwar id-divorzju, x'inhi l-pożizzjoni tiegħu u għalilhom illi meta raġel mara jiżżewġu ma jibqgħux tnejn imma jsiru laħam wieħed. Għalhekk dak li Alla qatt flimkien ma jfirdux il-bniedem. Imbagħad ikompli jgħid vers 7. Qalulu, għaliex mela Mosè kmanda biex jagħtiha ċertifikat tad-divorzju u jibgħatha leha? Għalilhom, Mosè, ippermettilkom tiddivorzjaw nisa tagħkom minħabba l-ebussija ta' qalbkom. Imma mill-bidu ma kienx hekk. U ngħidilkom illi kull min jiddivorzja l-martu jekk mhux minħabba żena u jiżżewweġ oħra jikkommetti adulterju. Id-disċipli tiegħu qalulu, jekk il-każ tar-raġel mal-mara tiegħu huwa hekk, ma jaħbiex tissewweġ. Imma hu qalilhom mhux kulħadd jista' jaċċetta dan id-diskors, iżda biss dawk mogħti lilhom. Għax hemm ewnuki li twildu hekk minn ġu foqhom u hemm ewnuki li kienu magħmulin ewnuki min-nies u hemm ewnuki li għamlu lilhom infushom ewnuki minħabba salti tismewiet. Min kapaċi jaċċetta, ħajaċċetta. Amen. Iż-żwieġ u d-divorzju. Għandna qudiemna tal-għodu suġġett delikat, suġġett sensittiv ukoll, il għaliex naf li forsi xi wħud minnkom għaddew minn din l-esperjenza qarsa, jew forsi wkoll tafu xi jeżistakom illi qegħdin isofru minħabba id-divorzju. U realtà illi mhux biss pajjiżna fid-dinja kollha. U nippretendu illi Ġesu li mgħallem tagħna ma jħallinix fil-għama rigward din ir-realtà u difatti matul il-Ministeru tiegħu kien hemm xi Fariżej li avviċinawh u saqsewh mhux sinċerament, saqsew biex iġarbuh biex jippruvaw jittrikkjawh, biex jippruvaw iġelduh ma għal-inqas parti mill-rabbini l-oħrajn. U għallu x'in il-pożizzjoni tiegħek? Huwa leċitu huwa permissibbli huwa skont il-liġi li raġel jiddivorzja l-martu għal kull kawża tkun xi tkun il għaliex fi żmienu Ġesu kien hemm żewġ skejjel ta' ħsieb dwar id-divorzju. L-iskola ta' Rabbi Hillel kienet tajt li jekk il-martek ma tixtoġbok jew ħarqetlek l-ikel jew kwalunkwe ħaġa tista' tiddivorzja meta trid. Il-pożizzjoni liberali. Però mbagħad kien hemm skola oħra tar-Rabbi Shammai, skola konservattiva illi dawn kienu jsostnu illi trid tkun indiċenza grassa biex tkun raġuni valida għad-divorzju. Allura Ġesu saqsew ma' min iżżomm. X'hija l-pożizzjoni tiegħek? U Ġesu b'kuntrast joħodha kontra l-kultura kontemporanja tiegħu. Akkost li forsi ibiegħed xi nies minnu, il-pożizzjoni ta' Ġesu hija waħda stretta. Hija waħda stretta il għaliex joħodna lura għall-ordni oriġinali tal-Alla. U l-argument ta' Ġesu, l-argument kollu ta' Ġesu, huwa kif kien bil-bidu. X'kienet l-intenzjoni tal-Alla meta waqqaf iż-żwieġ? Għax jekk tifhem dik, allura il-pożizzjoni dwar il-divorzju ħad toħroġ waħda. Ġesu jistma' d-divorzju bħala attakk kontra l-ordinanza tal-Alla, iż-żwieġ, li niftakru sewwa huwa patt quddiem Alla illi raġel u mara jgħixu flimkien sakemm il-mewt tifridhom. Patt illi ħajprovdu kumpanija intima lil xulxin. Ġesu jgħid li d-divorzju huwa ċaħda fondamentali ta' dal-ordni maħluq u huwa ċaħda dwar in-natura ta' żwieġ. X'inhu żwieġ? Jekk tifhem x'inhu żwieġ, allura id-divorzju huwa negazzjoni ta' dak li temmen dwar iż-żwieġ, il-mudell oriġinali. Ġesu jgħid ma qrajtux li dak li ħalaqhom mill-bidu għamilhom maskil u femminil.
Kienet dil kontroversja għaddejja, xi wħud mill-esperti jgħidu mod, xi wħud jgħidu mod ieħor, però Ġesu qal ma qrajtux, u kull darba Ġesu jekk taqraw il-Vanġeli b'attenzjoni, Ġesu jafferma dak li aħna ilna naffermaw sa sekli twal. Sola Scrittura. Dak li tgħid l-Iskrittura huwa finali. Id-deċiżjoni tal-Iskrittura ma tistax tappella. Sew hekk huma kunċilji jew teologi huma min huma ħadd ma jista' jmur kontra l-Iskrittura għax hija l-ogħla awtorità li Alla poġġa fuqna u allura aħna rridu nsaqsu x'tgħid il-Bibbja imqazza dwar id-divorzju. Mhux jgħid il-Papa jew x'jgħid it-teologu u minnu. Ġesu kif jirreferina l-Iskrittura jurina illi jemmen l-Iskrittura ingħatat b'ispirazzjoni divina u għal-kliem talla u għal-messaġġ infallibbli talla u qed jikkwota mill-Ġenesi kapitlu 2 u llum il-ġurnata kemm protestanti kif ukoll kattoliċi jgħidu li l-ewwel 11 kapitlu tal-Ġenesi huma leġġendi, huma il-kelma teknika miti. Ma tistax toħodhom bħala history, Ġesu jaċċettahom bħala history. Ġesu jirreferina għalihom u jgħid li dak il-kliem għalhekk ir-raġel ħalli l-missieru l-ommu u jingħaqad ma' martu u jsiru tnejn laħam wieħed, dak huwa l-kliem talla. Dik hija il-fema talla dwar iż-żwieġ. Id-deċiżjoni dwar id-divorzju ħada Alla u ilu li ħada. Ġesu qalilhom qed tiżbaljaw illi tajdu Mosè u intom x'qegħdin tajdu. Ħanajdu mill-bidu x'kien l-iskop ta' Alla fiż-żwieġ. Illi raġel u mara jgħixu flimkien sakemm il-mewt tifridhom. U aktar minn hekk Ġesu billi referina għal Ġenesi jurina illi il-fema tiegħu fil-Ġenesi dwar il-ħolqien tal-bniedem, raġel u mara u l-bqija. Ġesu qed jifhem dak ir-rakkont bħala rakkont litteru ta' affarijiet li verament u storikament u realment ġraw. Ġraw kif naqrawhom. Ġesu għallem li Alla ħalaq il-bniedem fil-bidu, fil-verżjoni ta' Mark toħroġ ċara u sabiħa, Mark 10:6, jgħidilna imma mill-bidu tal-ħolqien għamilhom maskil u femminil. Aħseb ftit. Mill-bidu tal-ħolqien Alla għamel bniedem maskil u femminil. Mill-bidu tal-ħolqien, eżattament kif jiddeskrivija fil-Ġenesi, għandek il-ġranet tal-ħolqien, ma' 6 jum Alla joħloq il-kapulavu tiegħu il-bniedem. Tajjeb, u jgħid illi mill-bidu għamilhom maskil u femminil. Tafu li Ġesu, it-teorija tal-evoluzzjoni jagħmel u jwaqqaħħa. Għax mill-bidu il-bniedem kien fuq l-art. Mill-bidu tal-ħolqien. U mill-bidu Alla ħalaq iż-żwieġ. U allura dik l-idea li d-dinja ilha teżisti 4.6 biljun sena qabel ma tfaċċa l-bniedem jew xi ħaġa jew xi kreatura tixbaħ il-bniedem hija ħrafa skont Ġesu. U jiena nippreferi nemmen lilu mill-bidu tal-ħolqien għamilhom maskil u femminil. L-idea li għaddew miljuni ta' snin qabel ma tfaċċa l-bniedem hija waħda pagana. U jekk temmina messek tistħi. Illi tajt li inti Kristjan u temmen fl-Iskrittura mqazza. Ġesu jafferma illi dak illi naqraw mill-ewwel paġni tal-Bibbja, fil-bidu Alla ħalaq is-sema u l-art u l-bqija. Dik hija storja kif ġraw l-affarijiet. Il-vers 5 bad ikompli jgħid minħabba dan raġel se jitlaq il-missiju l-ommu u se jitwaħħal, se jkun imwaħħal ma' martu, kelma qawwija ħafna. Għandna sotna jingħaqad, jitwaħħal.
meta ħaġa teħel ma' oħra. Tajjeb, jekk meta għandek karta u tagħmilha kollha u tuħalla ma' kort oħra. X'jiġrilhom dak? Karta waħda. Karta waħda. Ipprova tfridhom ħatqattagħhom. Ħatagħmel ħsara irreparabbli. Raġel wieħed, mara waħda, kif pjana ħalla matul iż-żminijiet, iż-żwieġ isib ir-raġel wieħed u mara waħda. Kwalunkwe għaqda oħra mhix normali u m'għandix il-jett illi tissejjaħ żwieġ. Ħarsaw nifhomlek. Biex jgħid illi l-ordni stabbilit mill-ħolqien tal-bniedem, għandu jkun mantnut. Għandna nonorawh iż-żwieġ monogamu, ġifieri bejn raġel wieħed u mara waħda. Sakemm il-mewt ifridhom għandna nilqawh u napprezzawh. Pawlu l-Apostlu jafferma l-istess ħaġa meta fil-Korintin kapitlu 7 vers 12. Jgħid illi jekk xi ħadd għandu mara miskredenti, anke jekk inti bħala Kristjan, miżewġ mara ma temminx, mara mhix Kristjana bħalek. U hi taqbel li tagħmar miegħu m'għandux jibata. Jibata hija l-kelma teknika għal jiddivorzja. U l-mara li għandha żewġa miskredenti, żewġa għadu pagan, u jaqbel li jagħmel magħha m'għandix tibgħat liż-żewġa. Pawlu wkoll jafferma li ż-żwieġ għandu jibqa'. Iż-żwieġ għandu jibqa', kull divorzju huwa essenzjalment violazzjoni jew ksur tal-patt illi r-raġel ikun għamel ma' martu u viċa versa. Xi ħaġa illi Alla jistmerra għax Alla iżomm il-patt. Alla għamel patt ma' dak il-patt jonorah u ma jirtirax minnu. U laqas jinnegah. U jridna li aħna nkunu bħal, nkunu xbota. Ġifieri li aħna nonoraw il-wedi li nkunu għamilna. Iż-żwieġ huwa patt illi m'għandux jinkiser. Malakija 2 vers 16, Malakija xi 400 sena qabel twieled Ġesu, profeta, u Alla tkellem permezz tiegħu. Waraw x'jgħid, il-fehma ta' Alla, l-opinjoni ta' Alla dwar id-divorzju, għax jien nobgħod id-divorzju. Kelma qawwija, vera? Kelma ma tistax nasib jansib kelma aktar emozjonali minn hekk. Alla jobgħod id-divorzju. Jien nobgħod id-divorzju jgħid is-sit Alla ta' Iżrael u lil dak li jiksi l-libsa tiegħu bil-vjolenza jgħid is-sit tal-eżerċiti. Ġifieri, dak li huwa vjolenti li iweġġa' l-ħaddieħor, forsi wkoll joqtol l-ħaddieħor, u dak li jiddivorzja, Alla jobgħodha. Għalhekk oqgħod attent għall-ispirtu tiegħek sabiex ma tittrattax bit-tradiment. X'jiġifieri titratta bit-tradiment? Meta inti tajt wegħda, tajt f'patt solenni u sagru, u ma tinsih dak il-patt. U tagħmel fattik. Tkun qiegħed titradixxi il dak li jkun vera. Bir-raġun Alla jobgħod id-divorzju. Bħalma Kristu huwa ras ta' martu il-Knisja u ma jitlaqniex, Kristu ma jitlaqniex, avolja aħna konsistenti, avolja deboli, avolja ma nonorawx kif suppost u kemm suppost, jibqa' jħobbna u jħossibna u ma jabbandunanix. Hekk ukoll għandha tkun il-mira ta' kull Kristjan inkwantu il-żwieġ tiegħu. Dak li Alla għaqqad flimkien jgħidilna Ġesu m'għandux jifirdu l-bniedem. M'għandux jifirdu l-bniedem. Huwa raġel u mara illi jitlu għaż-żwieġ u jitlu għaż-żwieġ quddiem uffiċjal pubbliku jista' jkun ukoll assisi jew pastor skont il-kultura li tkun tgħix fiha. U frattant iż-żwieġ huwa aktar minn kuntratt soċjali. Huwa l-att ta' Alla nnifsu. Dak li Alla għaqqad flimkien, simgħa. Dak li Alla għaqqad flimkien. Kwalunkwe żwieġ Alla jagħmlu. U allura m'għandna ebda jett illi aħna ninnegaw il-ħidma jew l-emil tagħna.
Ovvjament, il-Farizej illi avviċinaw il-mentaw dwar din il-tweġiba. Vers 7 qalulu, għaliex mela Mose ikkmanda biex jagħtiha ċertifikat ta' divorzju jibgħatha lem. Bħal kieku, inti qed tajtek, Mose qal mod ieħor. U allura jaqgħu qed toħodha kontra Mose, qed jippruvaw iġelduh mal-iskrittura mqazza. Meta Ġesu mill-bidu qalilhom ma qrajtux, ara ma taħsbux li jiena ħa inwarrab dak li Alla tagħkom minn żmien ilu permezz ta' Mose. Il-Fariżej ippillaw għal tweġiba ta' Ġesu u isuha bħala kontradittorja għal-liġi ta' Mose. Tattika komuni ta' ħafna nies meta inti turihom kif aħna pereżempju ġustifikati bil-fidi biss. Meta aħna nafdaw fi Kristu u fis-sakrifiċċju wieħed jew fuq is-salib, jgħidu kemm ma ġagbu qal li aħna maħniex ġustifikati bil-fidi biss, imma bl-opri wkoll iġeldu l-istruttura magħha nfisha. Tattika tal-infidili. Tattika ta' nies li ma jonorawx, mhux vera iweġħu l-iskrittura bħala l-kelma tal-Alla. U dak li qegħdin naraw hawnhekk. Il-bniedem, speċjalment ir-reliġjuż li ma jirrispettax l-awtorità ta' Ġesu, jolli leħen ta' protesta għat-talim tiegħu imqarik ikollu jinqeda bil-Bibja stess. Hija tattika malinna ħafna, tattika brikkuna ħafna. Ġesu jweġibhom. U għalilhom Mose permettilkom tiddivorzjaw in-nisa tagħkom minħabba l-ebusija ta' qalbkom, imma mill-bidu ma kienx hekk. Mose ippermettilkom, importanti. Meta tippermetti xi ħaġa, meta qed tagħti sanzjoni jew permess, huwa differenti milli tikkmanda xi ħaġa. Vera? Nafu d-differenza bejn permess u ordni speċifika. Mose qatt ma ġustifika id-divorzju, jekk naqraw fid-Deuteronomju 24 fejn tkellem dwar id-divorzju, Mose anzi bil-kitba tiegħu ried irasnu d-divorzju. Għaliex penġa dan ix-xenarju Mose. Allura jekk hemm raġel, tajjeb, u jsib xi ħaġa indiċenti f'martu ma jgħidx ħallija ġenerali. U jiddivorzja, imbagħad jiżżewweġ mara oħra, jekk jiddivorzja lit-tieni waħda, ma jistax jerġa' jmur lura u jieħu il-mara li kellu qabel. Mela, l-ewwel nett qed jiddefendi lil-mara waħda. Il ma tistax inti kappriċċik tħalliha lampa stampa l-martek. Għax dik hi martek. U t-tieni Mose qiegħed jgħidilhom aħsbuha darbtejn qabel tiddivorzjaw. Mhux hekk, bla doġġ, il għaliex hemm il-konsegwenzi. Mose mhux qed jiġġustifika d-divorzju imma qiegħed jirregolah. Id-divorzju kienet diġà realtà fi żmienu u kienet realtà lampanti. Bħal mija f'pajjiżi bħal l-Amerika llum, divorzju hija leħfef ħaġa illi takkwista. Mose għamel provdimenti għal każijiet ta' divorzju li kienu diġà komuni fi żmien. Mela, il-vers 8 jgħidilna Mose permettilkom tiddivorzjaw il-nisa tagħhom. Danna ma kienx parti mill-pjan oriġinali tagħna. Nifhmu għadi? Ma kienx parti mill-pjan oriġinali tagħna illi mara jew raġel jinqata' jinfered mimma l-partner tiegħu. Isir hekk Ġesu jagħti raġuni u raġuni waħda bażika għala isir id-divorzju. Għaliex? Minħabba l-ebussija ta' qalbna. Għana nafu x'inhu l-ideal tagħna, però imbagħad għandna il-ħajriet u l-passjonijiet tagħna illi ma jaqblux mar-rieda tagħna u nippreferu lilhom aktarx milli nonoraw il-liġi tagħna. Il-kwistjoni allura, il-kwistjoni hija
illi Alla qiegħed jitratta ma' bnedmin insubordinati għalih. X'għid biex mistħija li anke Kristjani Evanġeliċi jiddivorzjaw. Vera? Fejn nafu li Alla tagħna kull ma meħtieġ għal ħajja u tjieba, tagħna l-Ispirtu tiegħu, tagħna gwida tajba u nibqgħu niddiżonorawh. Il-kwistjoni fl-essenzjal tagħha meta niddiskutu d-divorzju hija din mill-bidu ma kienx hekk. Mill-bidu ma kienx hekk. Ġesu ma jargumentax bit-tradizzjoni. Ma jgħidx ma hi l-iskola ta' Xammaj, l-iskola konservattiva, dik ara kemila u għandha storja twila warajha. Ġesu ma jargumentax hekk. Jekk nargumentaw hekk, allura jkollna naċċettaw il-mamudija ta' trabi. Il-għax il-mamudija ta' trabi bdiet dieħla mal-bidu ta' t-tielet seklu bil-mod ta' law f'xinħawi l-awlin jgħamdu trabi mela jiġu jgħidulna din għandha tradizzjoni antika u aħna x'ħan ngħidu? Mill-bidu ma kienx hekk. Minn żmien Ġesu l-Apostli ma kienx hekk. it-tattika tagħna, l-aħjar strateġija li nużaw hija l-istess dik ta' Ġesu. Xemm miktub. Mhux it-tradizzjoni, tradizzjoni se tkun antika, però mhijiex affidabbli, mhijiex ta' min joqgħod fuqha. Frattant Ġesu fil-risposta tiegħu, vers 9 jgħid illi kull min jiddivorzja l-martu jekk mhux minħabba żena u jżewweġ oħra jikkommetti adulterju. Mela, Ġesu ir-regola hija din li jekk inti tiddivorzja l-martek u tiżżewweġ mar oħra, tkun qed tikkommetti adulterju. U frattant jagħmel eċċezzjoni. Eċċezzjoni waħda. Jekk mhux minħabba żena. Il-kelma żena, il-kelma żena bil-Grik hija pornea li tfisser żena. Immoralità sessuali. Ġifieri, kwalunkwe dnub illi jidħol is-sess fih. Allura, l-adulterju huwa inkluż f'din il-kelma pornea. Il-ħelwa illi l-Knisja Kattolika fil-traduzzjoni imbabsa tagħha li tipproduċi tal-Bibja. Għabek tagħmel jekk mhux minħabba żwieġ ħażin biex ikopru il-prattika ipokrita tagħhom tal-annullament. Għax huma b'din in-naħa taħalqhom jgħidu le ma nemmux bid-divorzju. U b'din in-naħa taħalqhom għandhom 20 raġuni illi jħollu żwieġ. 20 raġuni. U jsejħu l-annullament. Però il-ħaġa hija l-istess. Għandek koppja illi ilha miżżewġa 5-10 snin li kellhom it-tfal u jgħidu b'ipokrezija grassa illi dak iż-żwieġ qatt m'eżista. Qatt ma kien żwieġ. Għandek flok ma jużaw il-kelma divorzju, jużaw il-kelma annullament, imma dan l-istess bħal meta jiena flok maqrud ngħidlek biċċaġina bit-tama ġofija. L-istess ħaġa. L-istess ħaġa. Le, Ġesu għandu eċċezzjoni waħda għal xi ħadd li jista' jiddivorzja u ma jkunx qed jidneb. Jekk martu jew il-mara, ir-raġel tagħha, ikun qabad prattika illi jaqlibilha. Illi ma jkunx fidil magħha. Ikun qed ifittex il-sodisfazzjoni sesswali tiegħu band oħra. Ġesu jgħid illi kull min divorzja magħtu jekk mhux minħabba żena u jżewġ oħra jikkommetti adulterju. L-infedeltà potenzjalment teqret ir-rabta konjugali bejn il-koppja. Huwa falliment serjissimu fil-fema ta' Ġesu meta ikun hemm iż-żena, l-immoralità,
tista' twassal għal divorzju legali, però id-divorzju mhuwiex bil-fors. Jekk martek, nġibu eżempju, qed taqlibielek, tista' tipprova tirrestawra, tista' terġa' tipprova tirbaħ lura, hekk tagħmel Ħosea, il-profeta Ħosea. Kien jaf li martu Gomer kienet taqlibielu imma prova kull darba jirrestawra jġiba lura u rnexxielu. Però iva, fejn il-każ huwa wieħed li di ma tixtaf. Hemmhekk allura wieħed jista' jiddivorzja mingħajr ma jkun qiegħed jidneb kontra Alla. Dak hija l-eċċezzjoni li jagħti Ġesu. Pawlu jagħti eċċezzjoni oħra ta' meta għandek Kristjan jew Kristjana illi il-partner tiegħu abbandonatu. Tellet mid-dar ma jafsar minna. Pawlu hemmhekk jagħti każ illi il-Kristjan jista' jerġa' jiżżewweġ. Però mhux ħanidħol fid-dettall ta' dan l-affarijiet u lanqas ta' annullament u affarijiet hekk min irid jindaga aktar. Il-katekizmu tagħna f'dawlek naraw id-dawl kapitlu 110 u hemm ħafna mistoqsijiet li jistgħu jiġu f'moħħkom imwieġba hemmhekk. Tajjeb, ħanaraw mela ir-reazzjoni tad-dixxipli meta semgħu jgħidlek lil Ġesu. Tajjeb, illi din il-pożizzjoni stretta tiegħu. Id-dixxipli tiegħu qalulu jekk il-każ tar-raġel mal-mara tiegħu hekk ma biex tiżżewweġ. Fehmuh għaliex din kif semgħuha isa id-doq riskjuża f'idnejhom illi ħadd tibqa' marbut ma' martek sakemm il-mewt tifret. Min jiflaħ għal dan l-impenn estremista? Id-dixxipli huma perplessi, jilmentaw anke għad-deċiżjoni ta' Ġesu il għaliex kienu jgħixu f'soċjetà permessiva bħal tagħna. Għandna ħabta illi ma min ngħixu fil-kultura ngħixu fiha, għandna ħabta illi nixorbu mill-ideali ta' dik is-soċjetà mingħajr ma nkunu qed nirrealizzawha. Mingħajr ma nkunu qed nirrealizzawha. U d-dixxipli tiegħu bit-tweġiba tiegħu allura biex tiżżewweġ kważi. Il għaliex huwa riskju kbir. Però Ġesu jindika illi jista' jkun illi jaqbilek ma tiżżewweġ fl-aħħar mill-aħħar. Kemm ħabba s-sabta talla, Pawlu infatti jekk għamel. Pawlu għażel illi ma jiżżewweġ bħala apostlu kif jivvjaġġa ma kellux l-impenn ta' familja u li ħsieb. Pietru kellu. Pietru nafu li kellu t-tfal, kellu l-mara tiegħu u jitneqdew il-Alla mod aċċettabbli, mod famuż. Illum il-ġurnata aħna rridu għadar boħra nikkonsidraw illi iż-żwieġ huwa tajjeb. Alla istitwih iż-żwieġ mill-bidunet. Imma l-individwu għandu jikkonsidra forsi Alla jridni li ngħix bħala għażeb, bħala single. Li tkun single mhix għajb hija sejħa aċċettabbli quddiem Alla. L-Apostlu Pawlu infatti fil-Korintin jgħid frattant nixtieq li l-bnedmin kollha jkunu sansitra bħal innifsi, ġifieri mhux miżżewweġ. Imma kull wieħed għandu d-don tiegħu stess minn għand Alla. Wieħed għad ix-xorta u ieħor xorta oħra, ġifieri tista' tkun miżżewweġ jew mhux miżżewweġ, tajjeb. L-ċelebi lis-single ġifieri. U lir-Romol ngħidilhom tajjeb għalihom jekk jibqgħu bħalu wkoll huwa tajjeb li tibqa' mingħajr ma tkun miżżewweġ. U tħallel ħadd jinfluwenzak. Jekk inti tħossok illi għaddej, m'għandekx dik il-kilba u dik il-passjoni fik innifsek ta' sessualità u tgħid kapaċi ngħix kuntent u nibqa' single. U nservi l-mulej bħala persuna single. Għala Pawlu qed jgħid anzi nixtieq illi tkunu bħali. Però jekk mhumiex kapaċi jitrażnu għandhom jiżżewġu, jgħid. Mela, aħna rridu nieħdu deċiżjoni. U once li ħadd deċiżjoni
onora dik id-deċiżjoni. Jekk ħatibqa' għażeb, għejx kuntent bħala għażeb. Jekk inti miżżewweġ, qis li żwieġ tiegħek tħarsu, tikkoltivah u tara li żommu intatt mingħajr ebda periklu li jisfaxxalek. Ġesu infatti iwieġeb għal din il-responsorjal ta' disċipli. Meta għallulu ma biex tiżżewweġ. Imma għalilhom mhux kulħadd jista' jaċċetta dan diskors, ma biss dawk mod lilhom. U fatti Ġesu jgħid ara, tista' ma tiżżewweġ għax inti ewnuku huwa xi ħadd illi m'għandux ħajra sess għax ikun kastrat. Tajjeb, jew jitwieled hekk, ġifieri mill-fiżjonomija tiegħu ma jkollux dik il-ħajra sess. Tajjeb, jew jagħmlu hekk il-bnedmin bħalma kien jiġri fil-palazzi ta' Slaten, kienu kollhom dawn is-servi dawn qaddejja kastrati u jservu fil-palazz, kienu nistmata ħafna, però n-nies jagħmluhom hekk, jew jagħmlu lilhom fushom bħalma ġara l-Apostlu Pawlu. L-Apostlu Pawlu qal jiena kuntent kif jiena, tajjeb, u nservi l-mulej bħala persuna single. Jagħmlu lilhom fushom ewnuki minħabba saltet ismewiet. Irridu nqisu l-ċelibat, ġifieri tibqa' single, hija alternattiva aċċettabbli. Taqax fl-iżbal, kulħadd qed iżżewweġ, ma tinżewweġ ukoll. Mhux bil-fors. Mhux bil-fors. Kull wieħed għandu jaraf x'inhija s-sejħa partikolari tiegħu mingħand Alla. Tajjeb? Kristu ovvjament mhux qed jikkmanda ċ-ċelibat. Infatti l-apostoli li kellu miegħu it-tnax kienu l-koll kemm huma probabbilment kollha kemm huma miż-żewġin. U infatti waħda mill-kwalifiki għal presbiteru jew mexxej fi knisja hija proprjament li jkun raġel ta' mara waħda. Vera? Raġel ta' mara waħda l-ewwel Timotju 3 vers 2. Isemmi lista sħiħa ta' kwalifiki. Waħda minnhom, anzi, waħda minn ta' qudiem net, illi għandu jkun raġel ta' mara waħda. Raġel tal-ġabra illi huwa devot lejn martu u martu biss u ma jħares lejn nisa oħra. Iż-żwieġ huwa kwistjoni ta' sejħa u għażla personali. Imma jekk inti tħalt, jekk inti kommettejt ruħek għal dak il-patt, qis illi dak il-patt tonorah. Bibja b'ebda mod ma tgħallem illi ċ-ċelibat, ġifieri tibqa' single huwa superjur għaż-żwieġ. Fil-Knisja Kattolika Romana matul iż-żminijiet żviluppat din l-idea illi allura kien wasal mbagħad iż-żmien illi l-kleru tagħha u r-reliġjużi, ċoħe il-patrijiet u s-sorjiet, imponiet fuqhom li ma jiżżewġux. Dak huwa żball serju. Dak huwa żball serju qed isur ħafna protesti llum għaliex mhux naturali illi inti timponi bil-fors illi l-individu ma jiżżewweġ għandha tiġi minnek. Int taraf x'inhi s-sejħa tal-Alla għalik. Iċ-ċelibat inforzat fil-kleru u reliġjużi huwa evidentament tluq lamentabbli mill-istandard bibliku. Il-Bibja tirrikmanda żwieġ bħalma wkoll tgħid illi jista' jkun il-każ illi inti aktar jgħod għalik illi tkun ċelebi milli tiżżewweġ. Mela, Ġesu joffri żewġ alternattivi. Żewġ alternattivi. Jew żwieġ permanenti għall-aħjar jew għall-ar fil-ġid u fid-deni, jkun x'ikun il-ġid jew id-deni, żwieġ permanenti, jew inkella ċelibat. Dak huma l-alternattivi li Sidna Ġesu qiegħed ipoġġi qudiemna. L-istandard tiegħu illum tafu daqsi huwa ridikolat. Meta semmi dan it-tagħlim mhux biss jitmasħru bik u jaffeluk u jirredikolawk illi jarmuk bħala persuna imprattikabbli. Għalfejn jagħmlu hekk? Ġesu tajna raġuni minħabba l-ebusija ta' qalbhom. Ma jidux joqogħdu
għall-ordni talla. Inċidilek. Taħseb li Ġesu bit-talim tiegħu hawnhekk dwar żwieġ u dwar l-impenn qawwi li għandu jkollna lejn il-mara jew lejn żewġek. U għafalla pena u żgudju. U għafalla pena għanna nonoraw, għanna narfu li bekk billi through thick and thin jiġri x'jiġri ħanibqa ma' marti. Għaliex? Għax hekk wetta qudiem Alla. Hekk wetta qudiem Alla. U r-rabta li għamilt magħha mhux jien għamilta jew jagħmilha miegħi. Alla għamilha. Dak li Alla jaqgħad flimkien. U allura b'ebda mod ma nista' jien għax marditli jew għax ġara xi ħaġa gravi ħansib raġuni illi nitlaq lis-sieħba tiegħi. Iż-żwieġ u ċ-ċalibat it-tnejn fihom sfida vera, it-tnejn fihom sfida. F'dinja ta' dnub m'hawnx xejn faċli. Min jitjonor Alla jaf illi titixxammar il-kmiem u trid issabbat saqajk mal-art u tajt din l-stand li ħanieħu. Din l-stand li ħanieħu għall-unur u l-glorja tas-Salvatur tiegħi. Ta' dak li ħelistni minn dnubieti u għallimni kif għandi ngħix. F'kull sfera ta' ħajti inkluża żwieġ. Inkluża żwieġ. U allura mhuwiex kwistjoni li ngergru jew nipprotestaw, ma rridu huma l-okkażjoni u naġixxu b'sottomissjoni grata. Mulej, inti poġġejtni f'dan iż-żwieġ. Jien dħalt għalih volontarjament. Dħalt għalih b'deċiżjoni tiegħi. Tajjeb, u allura mulej irrid nonorak fil-qagħda tiegħi. U jekk iż-żwieġ tiegħek qed miexi fuq ir-rubini u huwa żwieġ illi qed jipprovdilek ħafna kuntentizza u għena, irringrazzja l-Alla. Irringrazzja l-Alla għalih. Jekk qiegħed iberraq, hemm x'tagħmel. Hemm x'tagħmel. Titħażżinx, tħallix Alla, hu azzjoni. Alla kapaċi jirrestawrana. Alla u Alla illi jirrestawra, illi jġibna lura minn dajfin qawwina. U fl-istess ħin ukoll. Aħna għaddej minn ġurnata l-oħra. Irridu ma dawk illi nafu jew ma kienu divorzjati jew iż-żwieġ tagħhom ma rnexxiex, ejjew nurruhom kumpassjoni. Ejjew nurruhom ħnina. Stajt kont jien. U allura rridu immattru dik lid ta' simpatija. Kontra dawn ħafna minnhom ħutna illi għaddew minn dik l-esperjenza kera. U kollha kemm aħna għandna t-tabija tagħna x'inġur vera, kollha kemm aħna għandna t-tabija tagħna x'inġur. Inkunu nwettqu l-liġi ta' Kristu meta aħna nerfgħu it-tabijiet ta' xulxin. Flok nippuntaw subajna xulxin, irridu nżommu id fit u nappoġġjaw xulxin u ninkoraġġixxu l-xulxin. Ila xi triq hija mħarbta mhix faċli, però bil-qawwa tal-Ispiritu Santu kapaċi u iva insibu suċċess. Amen.